Senjuri, inselmilkom u miġdid grazzi tal-jena għattumana għal-ftit minuti kollox program Ribna fejn flimkien ser nkunu qegħdin nanalizzaw dak kollu li qed iseħħ madwarna dejjem konċiżi, diretti u fatwali fi ftit sekondi. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar Ivan Bartolo, illi riċentament ħabbar li mhux ser ikun qiegħed jikkontesta miġdid l-elezzjoni ġenerali illi jmiss Ivan Bartolo l ġurnatu huwa deputat nazzjonalista u kien hemm diversi wkoll kummenti fuq il-mezzi soċjali ġejjin minn kwalunkwe naħa tal-faxxa politika u fis-soċjetà Maltija fejn kien hemm diversi individwi li qalu kemm huwa validissimu u kemm jista' jagħti kontribut fil-Parlament Malti, però fazzjoni oħra illi din l-aħbar laqata b'mod tajjeb u anke b'kummenti pjuttost wieħed jgħid li huma kważi deplorabbli u ta' attakk lejn Ivan Bartolo illi min-naħa tagħhom qalu kważi irrikonoxxew illi Ivan Bartolo mhux ser ikun qiegħed jikkontesta miġdied din l-istess elezzjoni. Jiena tajtkom introduzzjoni qasira għaliex min-naħa tiegħu Nowlin prepara feature u anke spjegazzjoni aktar dettaljata dwar dan kollu li għadni kemm spjegajt jiena, però min-naħa tiegħu ser ikun qiegħed jurikom ukoll dwar diversi individwi illi min-naħa tagħhom din l-aħbar laqgħuha beħġarhom. Insegwu. Il-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo ħabbar illi mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Bartolo kontesta l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba fl-2017, iżda ma ġabx biżżejjed voti. Iktar tard kiseb siġġu fil-Parlament permezz ta' elezzjoni każwali wara r-riżenja ta' Marta Sportelli. Wara ftit, prattikament fl-istess sena, ċeda postu fil-Parlament lil Bernard Grech. Issa, dawk tal-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija ħarġu jifirħu għall-aħbar illi Bartolo mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dan jixed kemm verament jeżistu fazzjonijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista li aktar ma jmur aktar qegħdin joħorġu fid-der. ċertu partitarji nazzjonalisti baqgħu ma ħafrulu qatt lil Ivan J. Bartolo. Taf għaliex? Għax kien wieħed minn ta' quddiem illi ħadem biex iqaċċat lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista. Partitarji nazzjonalisti li ma dewqu xejn jesprimu dak li jħossu fil-konfront ta' Bartolo tantu hekk li George Mallija, ix-xufier ta' Adrian Delija, għalhekk. L-eks konsilliera nazzjonalista ta' Birkirkara, Deborah Mifsud, li kienet telqet mill-Partit Nazzjonalista u beqgħet konsilliera indipendenti, qalet hekk. Partitarja oħra ta' Delija qalet ejja fl-aħħar l-ewwel wieħed. Dan b'referenza għal deputati oħrajn li kienu kontra Adrian Delija meta kien kap nazzjonalista. Partitarju ieħor qallu mhux se jħalli biki la darba jitlaq. Ir-rabja fost dawk li jappoġġjaw lil Delija tidher li għadha hemm anke jekk għaddew 5 snin minn mindu tqaċċat minn kap. Il-Partit Nazzjonalista qed juri biċ-ċar li aktar ma jgħaddi żmien aktar qiegħed jitfarrak minħabba l-fazzjonijiet li jeżistu f'ħdanu u għalhekk ma jista' qatt jaspira illi jmexxi lill-pajjiż. Grazzi lilek Nowlin ta' dik l-ispjegazzjoni li tajtna dettaljata u konċiża, però fil-qasir anke intom li tkunu qegħdin isseguna tkunu tistgħu tifhmu aħjar. Jekk kellkom xi dubju jekk il-fazzjonijiet għadhom x'jeżistu fih dan il-Partit Nazzjonalista naħseb il-programm tal-lum u l-ispjegazzjoni li ħejja Nowlin titkellem waħda. Intant senjuri, grazzi miġdid tal-li segwejtuna fuq il-programm Ribna. Infakkarkom jekk tliftu xi programm jew ieħor minn hawnhekk anke nuri l-apprezzament u l-gratitudni tiegħi f'ismi u f'isem it-tim kollu wara il-programm Ribna li jekk tliftu xi programm fuq it-televiżjoni fuq il-paġna ta' Facebook tagħna tistgħu issegwu miġdied dawn l-istess filmati li nħejju għalikom minn jum għal jum. Għalissa, grazzi u nsellmilkom.